Activate, proġett li għandu lan li jissaħħaħ ir-rappreżentanza ta' żgħażagħ bl-awtiżmu permezz ta' netwerk ta' skejjel madwar l-Ewropa li jgħinhom jiżviluppaw il-ħiliet u l-għarfien sabiex jiddefendu d-drittijiet u l-bżonnijiet tagħhom. Il-proġett tnieda f'konferenza mexxija minn żgħażagħ bl-awtiżmu. In about a month and a half of planning, we put together this conference, and as an autistic person myself who was mostly in charge of seeing the venue and picking out the venue as well, we chose this place because it has these multiple small sources of lighting instead of one big one, which is a very, very important detail to me specifically at least. Il-Chairperson tal-Autism Advisory Council li huwa wkoll fuq l-ispettru tal-awtiżmu, l-avukat Alistair De Gaetano, għalli jeħtieġ li persuni bl-awtiżmu jiġu meħeġġa jimxu l-qudiem u jingħataw l-għodot neċessarji biex ikunu jistgħu jagħmlu dan. Dan huwa l-persuni b'abiltajiet differenti li huma taħt l-ispettru tal-awtiżmu, imma fl-aħħar mill-aħħar ridna nuru illi xejn dwarna mingħarna u allura aħna flimkien ma' partners barra minn Malta ġibna fondi mill-Ewropa u ridna nuru eżempju ċar ta' kif mhux biss aħna xi ħadd illi inqas minn ħadd ieħor li jridu sira frutalina, imma aħna nistgħu naħdmu flimkien mal-awtoritajiet, flimkien differenti biex dak li veru għandna bżonn nuruh u nġibuh. Activate huwa frott sħubija bejn 6 organizzazzjonijiet ewlenin minn madwar l-Ewropa, fosthom Malta, li tieħu ħsieb il-viżabilità u l-komunikazzjoni tal-proġett. L-iskejjel fih dan il-proġett Activate joffru kurrikulu speċjalizzat li jinkludi spjegazzjoni ta' x'inhu l-awtiżmu u l-impatt tiegħu u żvilupp tal-ħiliet ta' komunikazzjoni u soċjali. Il-Ministru Giulia Farrugia qalet li dan il-proġett huwa prova ċara ta' kif Malta b'kollaborazzjoni ma' pajjiżi oħra qiegħda timxi pass sod lejn soċjetà aktar ġusta u inklusiva. Qalet li permezz ta' din l-inizjattiva Ewropea, żgħażagħ fuq l-ispettru tal-awtiżmu qed jingħataw ċans sabiex mhux biss jifhmu aħjar lilhom infushom, iżda jsiru vuċijiet b'saħħithom li jistgħu jinfluwenzaw il-politika u l-prattiċi ta' madwarhom.